Il-Prim Ministru eċċeda l-Aspettativa. Dan kien kliem Albert Gauci Cunningham, l-editur tal-gazzetta Il-Lum waqt edizzjoni speċjali tal-programm imxandar fuq One Paperscan. Gauci Cunningham sqarr ukoll li mill-punt tat-tluq il-Prim Ministru Robert Abela beda bi grinta fejn wera li tul dan l-aħħar xhur kiber fl-istatura politika tiegħu u saħaq li din kienet l-aqwa prestazzjoni tiegħu kemm ilu Prim Ministru u Mexxej Laburista. Il-Prim Ministru eċċeda l-aspettattiva. Jiġri, mhux għax ħanitkellem għalija, mhux għax meta beda l-Prim Ministru qed li ħajkun ħażin, imma ma bsartux li ħajkun daqstant tajjeb. U dan sentiment li kien hemm anke tara l-midja soċjali kien hemm ħafna li bdew jgħidu kien tajjeb u kien aħjar mill-istennejna. Fuq il-kap tal-Oppożizzjoni, l-editur tal-lum sostna li dan ma laħaqx il-livell li kien mistenni u saħansitra kien ħafna inqas. Gauci Cunningham spjega li diskors huwa forma ta' arti, iżda stqarr li sfortunatament mhux kulħadd huwa pittur. Il-kap tal-Oppożizzjoni kien mhux tal-li ma laħaqx l-aspettattiva, tal-li kien ħafna inqas minn dak li forsi ħafna stennew. Jiġifieri, il-bieraħ il-Prim Ministru malli beda d-diskors beda bċertu grinta li wara kważi 10 minuti fid-diskors seta' jaqafel. U kompla jgħid li Bernard Grech qabad skript u żammijaw, eżerċizzju li wassal għal diskors diżappuntanti u li kieku għamlu Adrian Delia kienu kun aħjar. L-speech ta' Bernard Grech hija diżappuntanti mhux biss fl-istil imma anke fil-kontenut. Kważi ngħid li kieku d-diskors mingħajr ma nkun kattiv, imma fejnu tiegħu dejjem tajtulu fejn kien ħaqqu tifħir faħħartu. Però kważi kieku għamel id-diskors Adrian Delia kien ikun aħjar.